B'investiment ta' 950.000 euro fejn nofsom ġejjin mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali, it-Torri Tal-Arloġġ fl-Imtarfa qed jingħata l-ħajja permezz ta' bini ta' ċentru ta' interpretazzjoni faċċata tiegħu. Dan kien possibbli anki bl-għajnuna li tal-MEUSAC fil-kisba tal-fondi Ewropej. It-torri ġi restawrat ukoll fejn inbidel id-dawl, tnatfet il-ġebla, ġi kalibrat il-mekkaniżmu tal-arloġġ u t-tranġa t-taraġ kemm ta' barra kif ukoll dak li jwassal għall-bejt. Fiż-żjara fl-Imtarfa l-Ministru Carmelo Abela rimarka illi s-sena li għaddiet 21 kunsill lokali kienu mejjuna mill-MEUSAC biex jissottomettu l-applikazzjoni għall-finanzjament minn fondi Ewropej. U allura tajjeb li nappella li kien hemm aktar kunsilli lokali fil-fatt is-sena li għaddiet biss kien hemm 21 kunsill lokali li benefika minn l-għajnuna li tagħti l-Aġenzija MEUSAC biex ikun jistgħu jibbenefikaw minn fondi tal-Unjoni Ewropea. Il-Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Zoppardi qal illi t-torri tal-Arloġġ se jkun qed jattira turisti ta' kwalità illi jżuruh għall-istorja militari r-rikka illi għandu. Dan huwa mezz ieħor kif qed innużaw fondi tal-Unjoni Ewropea biex nieħdu ħsieb dan il-wirt storiku li għaw f'din il-lokalità kif ukoll li naraw li nagħmlu investiment f'lokalitajiet bilan illi nieħdu ħsieb dak li ħallew mis-sirijietna. Minħat jgħu s-sindku tal-Imtarfa Daniel Attart qal illi dan il-proġett xempju ta' kunsill lokali illi jsegwi l-ambizzjonijiet u mhux il-limitazzjonijiet tiegħu. Lan tagħna fl-aħħar mill-aħħar hu mhux biss li nippreservaw l-istorja iżda li nirriġeneraw l-ekonomija lokali.